Settur ta' turizmu huwa mejjet, l-industrija tinsab fih mar il-lejl. Ksosna l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalist tal-ħidma fil-partit u kellim tal-Oppożizzjoni għat-Turizmu Robert Arrigo waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn saħaq il-Gvern Laburista ma jistax jaħseb għal tliet xhur biss meta normalment f'dan is-settur il-pjanijiet jitħejjew bi 12 u 18-il xahar il quddiem. Spiega li f'din l-industrija kawżata l-kriżi pandemika li l-gżejjer Maltin spiċċaw ħabtu wiċċhom magħha bosta part-timers jew pensjonanti li kienu ġew sforzati jerġgħu joħorġu jaħdmu x'mabdux ilaħqu mal-ħajja spiċċaw mingħajr ix-xogħol u saħaq illi kumplessivament kemm fajnuna n-negozju fajnuna għal ħaddiema hemm bżonn għajnuna finanzjarja tanġibbli ta' 2 biljun euro. Robert Arrigo insista li ġala darba noħorġu minn din il-kriżi ser niltaqgħu ma' realtà differenti u biex nibdew ngħixu n-normalità li aħna mdorrijin għaliha qed tibbassar sentejn oħra. Aħna ħanqumu f'dinja differenti u rridu nkunu preparati għal dik id-dinja. Sakemm nerġgħu niġu bħal ma konna tkun trid sentejn. Il-Partit Nazzjonalista preparat li għal daw is-sentej għandu l-ġal proposti kemm individwali għal kull settur ħadimna ġa u aħna preparati. Rigward l-ermal tal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li dan il-gvern mhux qed jara fit-tul u minflok qed imexxi bi crisis management qed imexxi management by crisis. Robert Arrigo saħaq li meta l-ekonomija tiġi fuq saqajja il-ħaddiema tal-ermal ta' jridu jkunu hemm. U l-gvern għandu jagħmlilhom tajjeb bit-taxxi li dawn l-impjegati stess ħalsu fil-passat. L-Malta trid tkun hemm l-ewwel għal Malta. Bla ħaddiema m'intix ħatibda u l-gvern għandu jerġa' jitfa' flus li qala mill-industrija stess mit-taxxi tal-industrija u li kulħadd jkoll minnha. Il-banda l-oħra, Herman Schiavone, kellim tal-Oppożizzjoni għall-Industrija tal-Catering u Divertiment, saħa il-settur tal-Catering huwa fost l-aktar illi intlaqat ħażin tul din il-kriżi pandemika, saħa il-Partit Nazzjonalista ġie moti 50 proposta minn esperti fil-qasam dwar kif għandu jerġa' jiftaħ mill-ġdid dan is-settur meta kollox jirritorna għan-normale. L-appell tagħna li l-gvern huwa sabiex b'mod immedjat iħejji pjan u jikkomunika malajr kemm jista' jkun lill-operaturi kollha. Il-pjan għandu jinkludi miżuri short term, medium term u long term. Ma jistax ikun lill-operaturi fl-industrija tal-catering jingħataw jumejn avviż kif sar fil-każ tal-ħminet l-oħra. Tkellem ukoll Edwin Vassallo, kelliem tal-Oppożizzjoni għat-tisħiħ tal-Agrikoltura u s-sajt Delizzi Self-Employed u l-Kooperattivi fejn sostna li bosta bdiewa u sajjieda spiċċaw bil-prezz tal-prodott tagħhom imnaqas minħabba li d-domanda naqset bil-kbir. Flimkien magħhom kompla jgħid li diversi nies self-employed qed ħabtu wiċċhom ma' kriżi finanzjarja bla ebda preċedent. Appella l-gvern sabiex jagħti każ lil dawn il-persuni u aċċerta li żgur il-Partit Nazzjonalista ser ikun qiegħed hemm għan-nies bħal ma dejjem kien bilan illi jagħti tama lill-familji Awċin u Maltin. Il-gvern qed jonqos f'ħaġa waħda li jaf x'inhi li mhux qed jgħin daqs kemm hu mistenni li jgħin anke lil dawk is-setturi li mhumiex qegħdin Fenex A u Fenex B u li qegħdin jitolbu l-għajnuna u s'issa għadhom qegħdin jiġu miċħuda. Meta xagħti jgħidilna what do you stand for? Fiex temm aħna ngħidulhom fil-bniedem, aħna ngħidulu fin-nies. Finalment, ingħad kif din l-industrija għandha tingħata l-importanza li hemm bżonn u li l-Partit Nazzjonalista lest illi jaħdem mal-gvern ġala darba fl-aħħar mill-aħħar irid illi jisma'.